Lodwa tajba, illum is-Sibt 3 ta' Ottubru, nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Illum, ejjew aħna wkoll mal-Mulej Ġesu nirringrazzjaw lill-Alla l-Missier li l-ħwejjeġ tas-sema ħbihom lil min għandu l-erf u d-deħen u rihom l-ċkejknin. Nifirħu u nroddu l-ħajr ukoll għaliex kif qalilna Ġesu stess, isimkom miktub fis-smawiet. Mulej kollox qiegħed taħt is-seta' tiegħek u ħadd ma jista' jieqaf lir-rieda tiegħek għax inti għamilt is-sema u l-art u l-ġubijiet kollha li jinsabu taħt il-firxa tas-sema int sit il-ħolqien kollu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jew flimkien infaħru lill-Alla u nisimgħu wkoll il-kelma tiegħu. Il-Mulej jakkumpanjana matul il-vjaġġ tal-ħajja biex jagħtina l-konsolazzjoni u l-gwida li neħtieġu. Npoġġu quddiem Alla wkoll dak li huwa tqil f'ħajjitna u nitolbuh ukoll jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna u jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tagħtina l-aqwa xhieda tas-seta' tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna għalina xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu t-triq tal-wedid tiegħek u tagħtina sem il-ġid tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb lill-Mulej u qallu: Jien naf li inti tista' kollox u ebda ħsieb minn tiegħek ma jfixkluh. Intet minu dak li jrid joskura femti bla ma jifhem. U tassew jien tkellimt fuq ħwejjeġ li ma nifhimhomx. Ħwejjeġ kbar wisq għalija ma nafhomx. Fuqek jien b'widnejja smajt, imissa bajnejja rajtek. Għalhekk inċedi u nindem fit-trapp u l-irmiet. U l-Mulej bierek il-ħajja l-ġdida ta' Ġob aktar minn dik ta' qabel. U kellu Ġob 14,000 naġa u 6,000 ġemel, 1,000 żewġ barrin u 1,000 ħmara. Kellu wkoll 7 subien u 3 ibniet. Bintu l-kbira semmija Ġemima, lil ta' warajja Kezija u l-żgħira Keren Ħapuk. U ma kienx hemm fil-pajjiż kollu nisa li fil-ġmiel iħabtuha mal-bniet ta' Ġob. Missierhom qasmilhom mill-wirt ta' ħuthom is-subien. Wara dan kollu Ġob għex 140 sena u ra uliedu u wlied uliedu sar-raba' nisel u miet xieħ u mimli bil-omor. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek Mulej. Fema tajba u fallimni għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Swili ta' ġid li akkistni għax tallimt il-kmandamenti tiegħek. Flimkien
ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Jien naf mulej li ġusti id-dikreti tiegħek u li skont is-sewwa kistni. B'dikriet tiegħek għadhom sħaħ sal-lum għax kollox hu għall-qadi tiegħek. Flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Qaddej tiegħek jien għatini d-den biex nara fil-praċetti tiegħek. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhihem lil min ma jafx. Flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom liċ-ċejknin. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien it-72 reġgħu lura ferħana jgħidu, mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U Ġesu qalilhom iva jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewwiet. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu qal: Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom liċ-ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħlief il-missier, anqas minnu l-missier ħlief liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar fuq id-dixxipli u qal lilhom weħidhom: Ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tissimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Kultant l-esperienza tal-ħajja tiġi żmien faċli, żmien li jagħmellek kuraġġ. Hekk għaddew minnu dawn it-72 dixxiplu, Ġesu bagħthom u ġew lura ferħana, entużjasti, raw il-frott anke tal-ħidma tagħhom. Ma mbagħad Ġesu jagħmel pass ieħor, jgħidilhom mhux b'dan ifirħu. Hekk Ġesu jaf mill-esperjenza tal-ħajja li hemm momenti fejn mhux din tkun l-esperjenza tagħna. Hemm momenti fejn minn qalbna toħroġ il-karba jaqgħu alla nesieni, twelid taħt stilla ħażina. Hemm momenti fejn huwa liebes li jmissna. Hekk hu l-qari tal-lum jgħinna ninżlu iktar fil-fond. Hekk għadna qed nisimgħu dal-kliem ta' Ġesu meta jgħidilhom mhux b'dan ifirħu. Jisu s-suċċess tal-ħajja jiġi ma mhux dejjem. Hemm xi ħaġa iżjed profonda. Hekk hemm momenti wkoll fejn hemm sodisfazzjon fix-xogħol tagħna, fil-ħidma tagħna. Hemm momenti fejn forsi ħabba mart, ħabba età, ħabba sitwazzjonijiet oħrajn, ħabba ostakli li nsibu fil-ħidma tagħna stess, m'hemmx is-sodisfazzjon tax-xogħol. Jekk ħajti mibnija biss fuq hemm, Ġesu jgħidilna l-ferħ tiegħek ħajkun limitat. Ekku jgħaddina xi ħaġa iżjed profonda. Ekku allura forsi llum li tispikkija l-isem. Ġesu jgħidilna ifirħu li jisimkom huwa miktub fis-smewwiet. Meta qed jgħidlek Ġesu
jaf x'jiġifieri meta l-isem huwa mnaqqax fil-qalb ta' fil-qalb ta' missier. X'ifisser dak l-isem li jkunu tawh. Hekk huwa l-persuna tagħna quddiem Alla. Hekk hija l-imħabba tal-missier għalina li hija kostanti. Hekk forsi llum mistedni nieqfu fuq dan il-vers u ngħid jien ismi miktub fil-qalb ta' Alla. Hekk nistrieħ f'dis-sigurtà tal-imħabba tiegħu li qatt ma tiġi nieqsa. Hekk biex jgħinna wkoll għandna l-ismijiet hekk tal-ktieb ta' Ġob, hekk matul dawn iż-żmien konna għaddejjin mill-qari tal-ktieb ta' Ġob nafu minn xi xadda Ġob disfatta fuq oħra kien qed jgħix tajjeb, ħajtu kienet għaddejja tajba, l-familja, ix-xogħol, is-suċċess. Imbagħad il-ħażin ikisser il-ħajja ta' Ġob. Hekk jibqa' fidil lejn Alla. Ma jaqtax qalbu, jibqa' jħares lejn Alla bil-mistoqsijiet, bid-dbatija, b'dak li għaddej minnu, imma l-ħarsa tiegħu tibqa' fuq Alla. U minn hemmhekk isib mod ieħor kif iħares lejn il-ħajja għaliex is-sigurtà ma ġietx mis-suċċess imma mill-għarfien tal-ħniena ta' Alla. Hekk għalhekk sabiħ nieqfu ftit żgħira fuq kull isem li jagħti Ġob lill-bniet tiegħu. Interessanti hawnhekk għandna l-ismijiet tal-bniet mhux tas-subien, interessanti iktar li Ġob ħalla parti mill-wirt tiegħu mhux biss għas-subien kif kienet idrawa dak iż-żmien imma anki għall-bniet, hekk il-valur, id-dinjità ta' kull bniedem, id-dinjità tal-mara, kemm anke l-ismijiet. Kif iħares Ġob lejn il-ħajja issa li għadda minn dan kollu, issa li skopra li s-sigurtà hija fl-imħabba u l-ħniena ta' Alla. L-ewwel waħda jisemmija ġemima, li tfisser jum. Il-lejl ta' dbatija kien hemm, kien qawwi, kien fit-tul, imma Ġob iħares lejn il-jum ta' Alla, id-dawl li mbagħad idawwa l-iktar lejl mudlam. Huwa dak li jippreparana l-Ġesu li jidħol fid-dlam tal-mewt u jagħtina id-dawl tal-jum il-ġdid li qatt ma jgħib il-qawmin ta' Kristu. Ntolbu l-mulej li aħna wkoll li konna dil-perspettiva anke fl-eqqel tad-dlam tal-ħajja li naraw id-dawl tal-mulej, il-qawwa tal-qawmin tiegħu. It-tieni isem forsi bil-Malti jinstema daqsxejn hekk Kesija, imma qed jirreferi għal ċertu fwieħa, il-fwieħa tal-Kassja li kienet fwieħa preġġjata dak iż-żmien. Illum għandna diversi ismijiet oħrajn, ma nsemmihomx għax nkun qed nagħmel riklam, imma il-koll napprezzaw id-distinzjoni bejn il-fwieħa u l-esperjenza li għadda minnha Ġob tar-rieħa tal-ġrieħi li kellu, ir-rieħa tal-mart mhijiex l-istess. Ekku hawnhekk jagħtiha l-isem Kesija. Hekk l-esperjenzi diffiċli tal-ħajja Ġob jirbaħhom frott tar-relazzjoni tiegħu mal-Alla, ma jsirx negattiv, m'hemmx il-qrusa fil-ħajja tiegħu, hemm l-esperjenza tal-fwieħa li tiġi mill-imħabba ta' Alla. U hemmhekk nitolbu wkoll li aħna wkoll quddiem hekk l-esperjenza jagħtina l-qawwa biex nissuperawhom bl-esperjenza tiegħu biex aħna wkoll ma nsirux negattivi imma l-mulej jagħtina din il-ħarsa sabiħa tiegħu. Ekku l-aħħar isem forsi iktar ibes biex nippronunzjawh, Keren Ħappuk, li dan insomma kien jisu da żmien għandna ma tantx nifhem jien imma l-eyeliner, il-mod kif inti tikkura l-għajnejn, jiġifieri kienet l-iktar ħaġa preġġjata għal dak iż-żmien biex il-mara toħroġ iż-żbuħija tal-għajn. Ekku din ukoll kienet bidla importanti ħafna fil-ħajja ta' Ġob għaliex ftit qabel fil-ktieb ta' Ġob smajna dal-kliem għadda strasi fit-trab minn fuq wiċċi bidmuh ma mxin il-ħbub ta' għajnejja. Għalkemm bl-ebda dnewwa ma ċċabsu jdejja. Hekk l-għajnejn tiegħu kienu mmarkati mid-dmuħ minn fuqin, ma mxin mhux miftuħin sbieħ għaliex kien qed jesperjenza dik id-dbatija minkejja li għax tajjeb.
U hemmhekk niltaqgħu wkoll mal-inġustizzja tal-ħajja. Tgħix tajjeb u jiġuk l-affarijiet ħażin. Kemm hija diffiċli meta niltaqgħu mal-inġustizzja tal-ħajja. Hekk għandna diversi esperjenzi, anke mill-istess esperjenza tal-mart, min tilef opportunitajiet minkejja li kien qed jaħdem tajjeb. Ma din l-esperjenza tal-pandemija ġib ċertu telf. Hekk imma hekk jirbaħ dan iż-żmien hemm ġob u jista' jasal li jsemmi t-tifla tiegħu hekk għal dak li jżejjen u joħroġ isbuħija tal-għajn. Hekk jew ukoll nitolbu lil mulej quddiem hekk l-inġustizzji li nkunu għexna fil-ħajja biex imbagħad ma jtapnux il-ħarsa tagħna fil-ħajja, ma jwaslunix biex inwieġbu hekk kefrija jew b'inġustizzja min-naħa tagħna, imma jkollna dik l-esperjenza tal-ħnina tal-Alla li tgħinna nerġgħu nqumu mill-ġdid. Kif għamel Ġob, hekk ukoll se jagħmel Alla magħna. Da żmien qiebes imma l-mulej jgħinna biex nissuperawh. Ejjew nintelqu f'idejh. Nresqu t-talb tagħna quddiem Alla l-Missier. Hekk nixtieq nitlob għal tant nies li jieqfu ma' nies oħrajn biex anke fi żmien diffiċli ikunu jistgħu jgħinuhom jieqfu fuq saqajhom. Kien hemm anke uħud minnkom li talbuni nitlob għal mhux biss għal nurses u professjonisti, hekk imma anke għal sorjiet u patrijiet li jakkumpanjaw kemm fl-isptarijiet f'Malta, kemm ukoll fl-isptarijiet barra minn Malta. Japprezzaw il-ħidma tagħhom ejjew nitolbu għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. X'ti nitlob ukoll għal tant persuni li għaddejjin mill-istress tal-ħajja ta' dan iż-żmien li għaddejjin minnu, hekk fost l-oħrajn anke dawk marbuta mal-esperjenza tal-edukazzjoni. Hekk tant ġenituri biex jibbilanċjaw il-responsabiltajiet kollha tagħhom, tant edukaturi fi kreattività biex iwieġbu f'sitwazzjonijiet impenjattivi ħafna. Nitolbu l-mulej għal ħutna kollha, nitolbu l-mulej biex ikompli jgħinhom, jqawwihom, tihom il-perseveranza, tihom ukoll l-esperjenza tal-ħnina, tal-ġentilezza quddiem is-sens taħtija li kultant jaħkimna minħabba li ma nlaħqux ma' kollox. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li qegħdin ibatu biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna tiegħu, speċjalment dawk li qegħdin fl-isptarijiet fid-djar tal-anzjani min qiegħed waħdu, min jitħabat mingħajr xi tip ta' support. U nitolbu wkoll għal dawk il-persuni li mill-esperjenza tal-ferħ tagħhom tal-ħajja hekk isibu mod kif jaqsmuha mal-oħrajn li jerfgħuna l fuq. Tolbu l-mulej għalihom u jtihom iktar kreattività biex jgħinuna nerfgħu qlubna l fuq. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej li tismana u li timxi magħna f'kull pass li ngħaddu minnu fil-ħajja. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla l-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
U Alla ħanina għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna lajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħniena tiegħek fdejtu permezz ta' Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-iman tennulek qaddis, qaddis, qaddis. Li Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna flimkien f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, nitolbuk tħenn għalina l-koll għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien it-talba li wassalna biex nistrieħu f'Alla fl-imħabba tiegħu fil-providenza tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija assaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi l xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen jien aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajta dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħu l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-dbatijietu, aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ħlesejna weqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-inti jomna li kismat tal-btana dak li twiret għalina u rrit ikun iben tiegħek bħan. Oġi sutija frinna d-nubit neħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil sitna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna għalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna ħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti
fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem bħal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tidrib, iżda ħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem ammen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbarek inti fost in-nisa u mbarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob
itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għaffrinna dnubietna għalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem ibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om ta' ħniena ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna u nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Marija Omm Alla. Ikun jistħoq inna dak li wedna. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem bqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu Qaddis Alla, Enna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħniena, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna,
Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Frinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Enna lina. Talba lil San Mikil, San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Tolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nfaħru lill-Alla fl-imkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
B'hekk naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb għallum il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Providenza fis-Siġġiewi. Din il-qudiesa ser tkun iddedikata għall-anzjani. Ninformawkom li it-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-itfal u l-ġenituri tagħhom biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji isibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi bil-qudiem tal-ġenerożità tagħkom. Hekk naslu fit-tmiem it-talb tagħna għallum. Grazzi mill-ġdid u nsellmilkom.